F'Marsa Xlok beda l-proġett ta' dredging, jiġifieri x-xogħol biex jitjiebu l-aċċess u s-sigurtà fil-ports ta' din il-lokalità. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet waqt żjara li jagħmel fuq il-land tax-xogħol. Stqarrija mill-Ministeru responsabbli mill-infrastruttura fissret dan il-proġett bħala importanti għall-komunità tas-sajjieda li flimkien ma' operaturi oħra jużaw dan il-port biex jaqalgħu lejxin tagħhom. Intqal li l-bżonn ta' dan ix-xogħol ilu jinħass peress li matul is-snin ammont ta' materjal akkumula fil-qiegħ tal-port u kienet jagħmel il-ħsara lill-opri tal-baħar. Il-Ministru Bonnet ġie kwotat jgħid li dan l-investiment juri l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura marittima b'rispett lejn l-ambjent u l-bżonnijiet tal-komunità lokali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul ġie kwotat jispjega li tħammil u tneħħija tal-materjal li nġabar matul is-snin sa jżidu l-fond tal-pixka. Dan waqt li qal li saru l-arranġamenti meħtieġa biex ma jkunx hemm impatt fuq l-operat tal-port. Dan ix-xogħol issa se jkollna pixka ta' kważi 5 metri sabiex nagħmlu aktar aċċessibbli għal dawn id-dajjes kollha sabiex kunu jistgħu jużaw dan il-port. Ġie spjegat ukoll il-materjal li qed jinġabar sa jintuża biex titkabbar il-bajja ta' Ar Aħmar.